ħallew xtutna biex komplew ħajjithom f'pajjiżi oħra, jew twildu barra minn xtutna imma għandhom dixxendenza Maltija. Lilin minn pajjiżna integraw fis-soċjetajiet fejn jinsabu, għamlu isem għalihom infushom u direttament jew indirettament ollew il fuq isem pajjiżna. Dawn huma wħud mill-membri tal-Kunsill għal Maltin li jgħixu barra minn Malta. Dan il-Kunsill magħmul minn 15-il membru minn madwar id-dinja u bil-Ministru għall affarijiet Barranin u l-Promozzjoni tal-Kummerċ bħala chairperson għandu lan li jippromuovi id-drittijiet u l-interessi tal-Maltin li jgħixu barra minn xtutna. Il-Kunsill isegwi l-kwalità tal-ħajja tal-komunitajiet Maltin barra minn xtutna, iħaffef u jsaħħaħ ir-rabtiet bejn il-komunitajiet Maltin barra minn xtutna u pajjiżna, kif ukoll isaħħaħ l-identità kulturali u lingwistika Maltija għal komunitajiet Maltin barra minn xtutna fosthom bit-tagħlim tal-lingwa Maltija. Dan filwaqt li janalizza problemi li jaffaċċjaw il-komunitajiet Maltin madwar id-dinja u jiżgura li Maltin li jgħixu barra minn xtutna ma jkunux esklużi minn benefiċċji li huma intitolati għalihom. Imma min huma dawn li qed nitkellmu dwarhom? Fosthom insibu lill-Professur Stephen Gatt, rikonoxxut b'titli prestiġjużi fir-Renju Unit u l-Awstralja. Il-Professur Gatt kien ingħata t-titlu ta' membru tal-Ordni tal-Mertu mill-Gvern Malti għal ħidma sewja fl-anesteżija u l-ostetrija flimkien mal-attivitajiet volontarji tiegħu. Fost l-oħrajn huwa ħoloq id-diżinn ta' qatt ta' apparati mediċi li jintużaw mad-dinja kollha. Il-Professur li hu kavallier tal-Ordni Militari Sovrana ta' Malta u involut f'aqdiet u azzjonijiet filantropiċi favur azzjoni pożittiva medika f'għadd ta' pajjiżi żvantaġġjati. Insibu wkoll l-Antonella Berry Brincat. Gradwata f'Malta u r-Renju Unit, Berry Brincat hi kirurgu f'dak li għandu x'jaqsam mal-għajnejn. L-imħabba tagħha għal Malta u għat-tagħlim wassal għal sħubija bejn il-programm ta' taħriġ tal-Isptar Mater Dei f'Malta u l-Health Education f'East Midlands fejn tgħallem u tiggwida għadd ta' studenti tal-oftalmoloġija. L-oftalmologa marret tgħix l-Ingilterra fis-sena 2000 u regolarment tattendi u torganizza avvenimenti Maltin fir-Renju Unit. Lura fl-Awstralja insibu lil Shane Delija, kok u sit tar-ristoranti magħrufa fl-Awstralja magħha u Biggie Smalls, kif ukoll preżentatur ta' programmi televiżivi dwar it-tisjir segwiti minn madwar id-dinja, fosthom Spice Journey. Delija iwettaq qatt ta' xogħol volontarju u jaħdem dwar ir-rabta ma' Malta minn diversi aspetti. Denis Munilja, imħarreġ bħala Air Traffic Controller, huwa assiguratur speċjalizzat fl-avjazzjoni. F'xogħlu skopra li l-aħħar rabtiet tiegħu f'Malta imorru lura 200 sena. Susan Xkembri emigrat lejn il-Kanada fl-1961. Xkembri ilha iktar minn 35 sena involuta fil-komunità Maltija fi British Columbia fosthom bl-inizjattiva Council on the Move billi timporta u tqassam prodotti Maltin u biex xandir tal-programm Leħen Malti fi British Columbia u Alberta. Fi New York insibu lil Claudia Caruana, ġurnalista u kittieba. Caruana tgħallem fl-Eastern School of Business fl-Università ta' New York, kienet l-editur tal-pubblikazzjoni The Maltese Link u sa riċenti kitbet fil-magażin ta' fuq it-titjiriet tal-Air Malta il-Bizzilla. Brandina Zoppardi twieled u trabba f'Ontario minn ġenituri Awċin. Huwa il-Viċi President tal-Federazzjoni Maltija Kanadiża u jqatta' ħafna ħin biex jagħti iżjed ħajja lill-komunità Maltija Kanadiża fosthom fil-Maltese Canucks, tim tal-futbol li jespanda biex serva ta' kumitat biex tissaħħaħ il-komunità għaż-żgħażagħ Maltin Kanadiżi permezz ta' attivitajiet. Edwidge Borch imwielda ħadd-tard kienet l-ewwel mara President tal-Maltese Community Council of Victoria fl-Awstralja. Fl-2012 saret il-President tal-Federation of Maltese Language School Australia li tikkoordina x-xogħol ta' skejjel tal-lingwa Maltija fl-Awstralja. Alex Grima ilu għal dawn l-aħħar 9 snin jaħdem ta' traduttur fil-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fejn, fost oħrajn, jaqleb dokumenti mill-Ingliż u t-Taljan għal Malti. Emanuel Camilleri ħalla Malta lejn Melbourne fl-1962. Ħadem f'diversi xogħlijiet, ippubblika żewġ kotba fosthom Maltese Bloodline u għall-aħħar snin serva ta' President tal-Kunsill tal-Komunità Maltija f'New South Wales fl-Awstralja.
Angelo Grima twilet fi New York fl-1957 minn ġenituri Maltin. Iddedika snin għal ħidma fil-liġi u llum huwa Viċi President Eżekuttiv tan-National Geographic Society f'Washington DC. Marisa Previtera tul l-aħħar 20 sena kienet involuta f'diversi ruoli fil-komunità Maltija fosthom bħala Viċi President tal-Assoċjazzjoni Kulturali Maltija fi New South Wales fl-Awstralja u l-Maltese Community Council. Mario Sammut fl-Awstralja b'mod volontarju ipproduċa għadd ta' programmi tar-radju bil-Malti sa mis-snin 80. Fl-1989 ingħata it-titlu ta' Viċi Konslu Onorarju għal Malta u fl-2012 ġie onorat bl-Order of Australia Medal mill-Gvern Awstraljan. Dr. Josen Kutajjar f'Malta hija sal-ġurnata tal-lum lettur fid-Dipartiment tal-Istudji tal-Ġeneru fi ħdan il-Fakultà għall-Benesseri Soċjali kif ukoll direttur tal-University of Malta Cottonera Resource Center. Kitbieta ġew ippubblikati f'diversi kotba u pubblikazzjonijiet akademiċi. Dawn il-kol Maltin bħali u bħalek. Maltin li għalkemm titlu uffiċjali ta' ambaxxatur forsi m'għandhomx, il-ħidma li qed iwettqu favur pajjiżna hija imprezzabbli.